Improv huwa forma ta' teatru li ma jużax test, ma jużax script. Jiġifieri dak kollu li jsir meta jkollok teatru tal-improvizzazzjoni, u minn hemm ġejja l-kelma improvizza, huwa kollu ikkreat dak il-mument. Improvizza huwa l-ewwel festival tax-xorta tiegħu li sar f'Malta u ġab flimkien professjonisti tal-arti performattiva minn madwar id-dinja għal 4 tiem ta' workshops. Il-festival sar fi spazju kreattiv bis-sem ukoll ta' pilastri Maltin fil-qasam tal-arti performattiva. Monaco is famous for its cuisine. Aħna f'dan il-festival organizzajna numru ta' workshops li kienu kemm workshops twal ta' jumej, kif ukoll workshops osra ta' 3 sigħat. Kenna dawk li jsejħu jams. Minn barra dan mbagħad fil-għaxijiet kenna l-ispettakli. L-ispettakli ta' improvizzazzjoni bħalmet ngħid, ġifieri xi ħaġa ikkreata dak il-ħin. Tipi differenti imma, għax fl-improvizzazzjoni hemm ħafna stili differenti ta' improvizzazzjoni jew ta' formats kif ngħidulhom aħna. Nice. We're going to do one thing with 3 people. You are in the window here, and Dario, you're in the window here, and you are in the corridor. You are so close to the corridor. And Have a drink on the plane. take your drink. I didn't mean my drink. I meant I would come. L-idea ġietni għax jiena ili ħafna snin nagħmel l-improvizzazzjoni u nagħmel l-improvizzazzjoni l-aktar barra minn Malta. Jien bdejt nagħmilha meta kont il-Belġu, u mbagħad minn hemm bil-mod bdejt imur għall-festivals, studjajt ġifieri taħt ħafna għalliema tal-improvizzazzjoni tal-ogħla kwalità tal-ogħla livelli. U bdejt nara dawn ħafna festivals immur ġifieri ta' spiss 6-7 fis-sena, u bdejt ngħid jaħasra Malta m'għandniex. They were talking about my husband is there, mine too, and it was really Vera li Malta m'għandniex improvizzazzjoni u għandna ftit improvizzazzjoni. U bdejt ngħid hawn xi ħaġa nieqsa, hawn bżonn ta' festival ta' improvizzazzjoni u għandna x'inbijaw għax aħna Malta bħala gżira fil-Mediterran bit-temp sabiħ f'Settembru kellna temp bellezza. Tista' tiġbed in-nies li jiġu hawn jgħidu iva ħanagħmel biċċa vakanza u biċċa improvizzazzjoni pereżempju. he recovers his own consciousness. Yes, how his husband, because when Aħna peress li m'għandniex improvizzazzjoni, jew ftit, ħalli ma ngħidx kategorikament m'għandniex, u m'għandniex dak ma nifhmuhiex l-improvizzazzjoni bħala atturi aħna naħsbuha xi ħaġa li hija inferjuri mit-teatru biex insejħulu hekk normali jew ta' test. Allura kien importanti li nuru lin-nies isma' mhuwiex biss ċajt, mhuwiex biss ejja nitqu waħda ta' malajr, hemm ċertu spettakli li huma profondi ħafna ta' ċertu kalibru. the pressure. Oh goodness, you're nervous. U mill-improvizzazzjoni nitalmu ħafna mhux biss għal fuq il-palk, imma wkoll fil-ħajja ta' kuljum tagħna. Għaliex inti il-ħiliet li tagħtik l-improvizzazzjoni, il-bażi fundamentali tal-improvizzazzjoni hija dik li tisejħ il-yes and, il-iva u. Jiġifieri jiena iva naċċetta dak li qed tgħid inti u nżid magħha. U dan ifisser li inti qed tappoġġa lil xi ħadd ieħor. Element ieħor huwa smigħ. Inti trid tisma' x'qed jiġri, jekk inti qiegħed fuq il-palk u qiegħed fid-dinja tiegħek jew għandek idea tiegħek u moħħok fiha, mela m'intix qed tisma' x'qed jagħmel ħadd ieħor, m'intix qed tinnota x'qed jagħmel ħadd ieħor. Hija fuq l-osservazzjoni li tinnota kull dettall u dawn huma kollha affarijiet li fil-ħajja ta' kuljum jgħinuna. Hija fuq ukoll tista' tużah għal public speaking biex trabbi naqra konfidenza u ħafna iktar. L-improvizzazzjoni tittuża anke fil-dinja tan-negozju biex tħarreġ in-nies biex tagħmel team building pereżempju, jew inkella għamilna workshop fuq conflict resolution u conflict management. Daw kollha billi nużaw l-improvizzazzjoni. Maybe him. Maybe he can lose more things. Għandha ħafna użi u hija importanti ħafna. She was in the. This may have consequences, and that's more interesting for the scene.